twaqqaf il-kumitat li se jfassal il-politika nazzjonali dwar l-industrija tal-films, politika li se ssir għall-ewwel darba. Dettalji dwar dan il-kumitat ingħataw mill-Ministru għat-Turiżmu u l-Industrija tal-Films Edward Lewis. Spjega kif il-kumitat jiġbor fih membri minn kull sezzjoni li jita kontribut għal din l-industrija. Fil-fatt, il-Kummissarju għall-Films Engelbert Grek sqar li bl-involviment ta' ħafna, il-politika f'dan il-qasam se tkun iżjed strateġika u b'saħħitha. Se ninvolvu l-stakeholders kollha li għandna fl-industrija tal-films, mill-edukazzjoni, ġifier għandek l-MCAST, l-Università, sa dawk l-assoċjazzjonijiet li huma jirrappreżentaw il-crews li għandna jaħdmu f'Malta, u mbagħad għandek ukoll min jirregola t-taħriġ u l-impjieg f'Malta, l-ETC pereżempju, sabiex verament nagħtu drittijiet lil ħaddiema f'din l-industrija. U mbagħad għandek ukoll l-aspett kummerċjali, għandek il-Kamra tal-Kummerċ pereżempju fejn nirregolaw u nagħtu wkoll direzzjoni sabiex din l-industrija tkompli tikber mill-lat kummerċjali. Il-Kumitat se jara li l-istrateġija tinkludi 6 prinċipji li jiżdiedu l-produzzjonijiet tal-films f'pajjiżna, jitħarġu iżjed Maltin f'dan is-settur, issir reviżjoni tal-Malta Film Fund li jkun hemm kundizzjoni tajbin għal ħaddiema u jiżdiedu l-impjiegi, kif ukoll isir il-bini tal-infrastruttura neċessarja. Fil-fatt hemm proġetti biex tkun żviluppata r-Rinella. Il-Ministru Edward Lewis fakkar kif sa sentejn ilu l-industrija tal-films kienet mingħajr direzzjoni. Bil-kuntrarju, dan il-Gvern irid li din l-industrija issir niċċa ekonomika ġdida f'pajjiżna. Il-Ministru rimarka li tfassil tal-istrateġija se jinkludi l-involviment tal-pubbliku. Dan permezz ta' proċess ta' konsultazzjoni li se jsir kemm f'Malta u f'Għawdex. Lewis żied li l-pjan tal-Gvern li l-politika tkun lesta sa Novembru ta' din is-sena. Dan minħabba l-kompetizzjoni b'saħħitha li teżisti f'dan is-settur.